Lodwa tajba. Illum il-ġimgħa 31 ta' Mejju jiena Jim Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarju Edukazzjoni Nisranija nilqakom magħna għal din ix-xandira hekk kif spjegajnilkom il-bieraħ bħala parti minn sensiela ta' tlieta li qegħdin nagħmlu llum biex nagħlqu fil-fatt il-proċess ta' reġistrazzjonijiet. Qabel nagħmel announcement importanti anke b'rabta mal-placements tal-lum kif nagħmlu dejjem ħanibdew b'talba u riflessjoni marbuta magħha. Tafu li matul din is-sensiela għamilna diversi riflessjonijiet u naħseb kien xieraq illum illi qegħdin intemmu dal-mument intensiv għax il-proċess ikompli ma' dal-mument intensiv ta' trasmissjonijiet ukoll li qed ikollna f'kuntatt magħkom, it-talba tagħna nofruha dejjem għal uliedkom imma nofruha wkoll għal kull min b'xi mod ta' sehem f'dan il-proċess. Il-kollegi tagħna, lin-notara kollha li taw servizz matul il-proċess, kif ukoll l-assistenzi tekniċi kollha li kellna sew minnaħa tal-Kurja kif ukoll minn Miwi Media. Lil kulħadd, lilkom żgur mhux l-inqas, illi kontu flimkien magħna tul dal-proċess anke bl-ansjetajiet illi ġib magħha għalhekk nixtieq li talba tagħna illum nofruha għal bżonnijiet kollha ta' dawk illi b'xi mod taw kontribut taw sehem parteċipaw f'dan il-proċess ta' admissions għall-iskejjel ta' Knisja s-sena d-dieħla. Bisem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu Amen. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art, ħobża ta' kuljum magħtina llum, għafrina dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa minbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Malla tlopajna mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lil Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu kif kien bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Santa Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu Amen. Mela, aħna issa ħankunu qegħdin nibdew ir-reġistrazzjonijiet tal-Kinder 1 subien imma kif afżajnikom fil-fatt il-bieraħ għal min kien qiegħed attent waqt il-laqgħa illi kellna, il-postijiet illi għandna dispożizzjoni tagħkom bħalissa setgħu jiġu effettwati mill-għażliet li saru fis-sessjoni ta' qabel. U fil-fatt għandna lil Teresa Nuzzo illi il-post tagħha m'għadux available għax kien magħżul waqt is-sessjoni li kellna tal-Kinder 2 Boys bħala sibling ta' xi ħadd minn hemmhekk, ġifieri mill-postijiet illi kontu tafu li kien hemm available kien hemm wieħed Teresa Nuzzo dak m'għadux available ittieħed minn sibling ta' xi ħadd illi parteċipa fis-sessjoni ta' qabel din. Bekk qednilkom intkom tiġu informati waqt it-telefonata bid-disponibilità ta' postijiet. X'ħaj jiġri? Intkom ħad tirċievu telefonata, hemm minnkom li teġa rċivew din it-telefonata u ħad tiġu mitluba tiġu offruti l-ispazji li hemm disponibbli, aktar ma tkunu kmieni, aktar li hemm disponibilità, aktar ma tgħaddi l-ħin ħajonqsu dawk id-disponibiltajiet u l-għażla tagħkom ħad tkun recorded mingħand il-kollega tagħkom. Tintalbu għejdli li ma' skola kieġbok minn hawn tgħidu l-iskola. Taqtaw tirċievu telefonata oħra mingħand kollega oħra minn tagħna terġa' titolbok biex tirrepeti dik l-istess għażla kif tikkonferma ta' dik lilna li qegħdin fl-istudju. Lili fl-earpiece dal-waqt kemm tistenna ftit analyż tal-waqt ta' kemm nispjega ftit il-ġenituri dal-waqt magħkom u n-notar ikun qed jisma' wkoll l-istess ħaġa min-naħa tagħna. Nitlobkom tikkonfermaw l-istess għażla u ngħidha out loud on air. Imbagħad taraw l-ismijiet ta' tfal tagħkom li qegħdin fuq ingħata x-xelluk tal-iscreens ma' ġenb isimhom jitniżżel l-icon l-emblema tal-iskola illi tkun ġiet magħżula għal min-naħa tagħkom u jonqos in-numru tal-postijiet available f'dik l-iskola. Ħanaddu għall-ewwel telefonata, grazzi. Bonġu, mela, is-Sinjura Xkembri Taljaferro, l-għażla tiegħek Elias, please. Saint Angela Lija, grazzi ħafna Sinjura ġadet tajba. Bye, thank you. Mela, fil-fatt għandna ftit telefonati x'ħankod nagħmlu. Bonġu, Sinjura Spiteri, l-għażla tiegħek Aldin, please. Saint Angela Msida, grazzi ħafna Sinjura ġadet tajba. Bye. Għanna ftit iktar minn 20, xi 26 telefonata li ħankunu qegħdin nagħmlu, jiġifieri ma nantiċipax li għandna ndumu wisq, jekk ikun hemm ċans naqsam xi ftit ħsibijiet kif nagħmel dejjem nagħmilha wkoll, però qed nara li l-ħin jista' jkun ristrett waqt din it-trasmissjoni.
Signora Borg, bonġu, l-għażla tiegħek għal Kejzen, please. No choice, grazzi ħafna, ġurnata tajba, Sinjura, bye, thank you. Bye, thanks. Ekku, kif qed taraw, hemm min jagħmel għażla, hemm min jagħmel no choice u skont dik l-għażla taraw fuq l-screens tagħkom fil-fatt. Bonġu, Sinjura Mikallef, l-għażla tiegħek għal Dejan, please. Saint Angela Zabbar għal Dejan, grazzi ħafna, Sinjura, ġurnata tajba. U qed jgħidu li bye, grazzi. Qed jgħidu li fil-fatt disponibilità għal St. Angela Zabbar b'dik l-għażla issa għalqet u allura naqralkom biex nikkonfermaw ir-reġistrazzjonijiet għal St. Angela Zabbar nerġa' mill-ġdid li sem ta' Dejan Mikallef illi huwa l-istudent il-ġdid għal din l-iskola nawgurawlu minn hemmhekk. Mela, is-Sinjura Zoppardi, bonġu l-għażla tiegħek għal Żejl, please. Bonġu l-għażla għal Żejl, please, l-isem tal-iskola. Saint Albert għal Żejl, grazzi ħafna, Sinjura, ġurnata tajba. Bye, thank you, good day. Skużawni. Għalsa kemm jgħaddu li telefonata oħra, messaġġ qasir aktar se jkolli ċans ngħaddilkom illum, mhux ġewwa sletera fil-fatt. Sinjura Demikoli, bonġu, l-għażla tiegħek għal Luigi Antonio. Saint Angela Msida għal Luigi, grazzi Sinjura, bye, good day. X'inhu l-iktar rwol importanti li aħna għandna nofru bħala ġenituri fil-proċess edukattiv ta' wliedna u dak li l-istess edukaturi għandhom joffru wkoll u dak li għandna nofru tul ħajjithom kollha bħala ġenituri in ġenerali. Is-Sur Muscat Karwana, l-għażla tiegħek għal Valentino, please. Saint Angela Lija, grazzi ħafna u ġurnata tajba, bye, thank you, bye, grazzi, bye. Mela kontribut tagħna huma fi tliet aspetti partikolari għal matfall, l-ewwel li nħobbuhom, it-tieni li nofrulhom spazju li huwa safe, it-tielet li nofrulhom spazju li huwa stimolanti. Kien nexxina nagħmlu dan għandna garanzija aqwa li wliedna jkunu jistgħu jipprogressaw tajjeb anke fil-ħajja edukattiva formali tagħhom. Bonġu, Sinjura Camilleri Borg, l-għażla tiegħek għal Kane John, please. Saint Angela Lija, grazzi Sinjura, ġurnata tajba, grazzi, bye, good day. Saint Angela Lija hemmhekk għal Kane John u issa qed nistennew li l-linja tgħaddi għal xi ħadd. Bonġu, is-Sinjura Manġon, l-għażla tiegħek għal Tom, please. L-għażla ta'kom, please. Saint Angela Msida, grazzi Sinjura u ġurnata tajba. Bye, thank you. Bye. Xi tfisser li tħobb? L-affezzjoni iva, imma tkun murija wkoll mhux biss bit-tanni u l-bews li importanti mhux fl-eżaġerazzjonijiet, imma mbagħad anke bil-preżenza tagħna u bl-interess li aħna nuru fl-esperjenzi li kont għadhom minnhom it-tfal. Bonġu, Sinjura Falzon Reiner, l-għażla tiegħek għal Daniel, please. Saint Angela Msida, grazzi Sinjura u ġurnata tajba, bye, thank you. Malli nimla xit ngħaddi għall-notar, il-notar jiċċekkja ir-records tiegħi mar-records tiegħu u jkun jista' jivverifika anke f'każi li jiena nkun ħadd żball mar-records tal-jiena ġewwa. Bonġu, is-Sur Debono l-għażla tiegħek għal Beppe, please. Bonġu. Yes, please. Saint Angela Lija għal-Beppe, grazzi ħafna u ġurnata tajba. Bye, thanks. U qed jgħidu li b'dik l-għażla fil-fatt Saint Angela Lija għalqet ukoll reġistrazzjonijiet tagħha ħanaqralkom it-tfal li ġew reġistrati hemmhekk. Elias Xkembri Talja Ferro, Valentino Muscat Karwana, Kane John Camilleri Borg, Beppe Debono. Nawguraw minn hawnhekk lil dawk l-istudenti li issa huma studenti ġodda ta' Saint Angela Lija ukoll. Skużawni. Bil-preżenza tagħna nippruvaw nagħmlu sforzi biex inkunu hemmhekk għat-tfal tagħna. Sura Zoppardi, l-għażla tiegħek għal Cole, please. Saint Angela Rabat, tajjeb ħafna Sura Zoppardi, grazzi, ġurnata tajba. Bye, thank you, bye. Nifhem li kollha jkollna ġranet impenjattivi, ġieli twal, mejn nippruvaw naraw li nisalvagwardjaw ftit ħin għall-familji tagħna u ftit ħin ta' kwalità.
li mhux biss ġisimna jkun hemmhekk imma anke l-ispirtu tagħna u moħħna ikun hemmhekk biex niddedikaw l-attenzjoni meħtieġa lill-leżiż tagħna anke wara ġurnata tqiela ta' impenji u nurru l-interess billi nsaqsu dak li jkun kif tkun marret il-ġurnata x'għamiltu sabiħ, anke jekk kienx hemm xi ħaġa forsi mhux daqshekk pjaċevoli li nqalat nefhmu ftit aħjar. Bonġu, Sinjura Zara, l-għażla tiegħek għal Wesley, please. Saint Angela Rabat, grazzi Sinjura ġota tajba. Bye, thank you, good day. It-tieni li nofru ambjent safe. Bonġu, Sinjura Xiberras, l-għażla tiegħek għal Duncan, please. Saint Angela Msida għal Duncan, grazzi Sinjura ġota tajba. Bye, thank you. Kemm nitlobkom ftit baxxu daqsxejn devices li minn fuqhom tkunu qegħdin tiffollowjawna, jidher li numru minnkom qed tarawna jew fuq it-television jew hekk għax il-volume Alla jbierek ikun pjuttost potenti. Tbaxxulu ftit għax nitfixklu inkella ta' u simgħuna dejjem minn fuq it-telefon sets, mhux minn fuq id-devices meta nkunu qegħdin nitkellmukom imbagħad. Tinsewx id-delay li hemm. Bonġu, Sinjura Kassar, l-għażla tiegħek għal Eric, please. Bonġu. Saint Angela Msida għal Eric. Grazzi ħafna Sinjura ġota tajba. Bye, thank you, good day. Bye, bye. Prosit, grazzi ħafna. Li nofru ambjent safe, mhux biss safe b'mod fiżiku, imma anke emozjonali, psikoloġiku. Il-ħajja dejjem toffri ħafna sfidi ta' kull tip, saħħa, relazzjonijiet, finanzjarji, noqgħdu attenti li aħna ma nkunux il-kaġun ta' daw id-diffikultajiet li kultant inġibu fuqna nfusna u nippruvaw nrażlu lil nfusna f'dak il-każ. Bonġu, Sinjura Zammit, l-għażla tiegħek għal Kane, please. Saint Angela Rabat għal Kane, grazzi ħafna Sinjura ġota tajba. Bye, thank you. Imma hemm diffikultajiet oħra wkoll li jiġu mingħajr ma nistednuhom. Yes. Okay. All right, grazzi ħafna, grazzi. Ringrazzja l-kollegi tal-li kun għadin jisegwuna u jaraw li kollox ikun miexi kif suppost. Is-Sinjura Farrugia, bonġu, l-għażla tiegħek għal Jannek jogħġbok. Saint Angela Msida għal Jan. Grazzi ħafna Sinjura ġota tajba. Grazzi. Fil-fatt qegħdin noqorbu bil-mod il-mod lejn tmiem din trasmissjoni għax ftit aktar minn 20 kellna fil-fatt reġistrazzjonijiet għal dalgħodu. Ma ninsewx anke li il-proċess ikun ilu għaddej ammont ta' żmien u jkun hemm kriterji oħrajn sewwa ġifieri dawn mhux l-unika tfal li ħajkun hemm fl-iskola. Bonġu, Sinjura Kaskun, l-għażla tiegħek għal Matt, please. Saint Angela Rabat għal Matt. Grazzi ħafna Sinjura ġota tajba. Bye, thank you. Bye, thank you. Sinjura Refolo, waqtinna l-linja ma' Sinjura Refolo kemm nerġgħu naqbdu ftitek ma jimpurtax. Jekk qed tisma'na Sinjura Refolo qed nipprova nerġa' naqbduk ta' ħabba li waqt il-linja. Sewwa ma fejn hemm daw id-diffikultajiet ejja nippruvaw nikkultivaw xorta klima stabbli għat-tfal tagħna. Mingħajr l-istabbiltà it-tfal ma jistgħux jiffunzjonaw b'mod produttiv għall-aħħar u pożittiv għalihom ukoll. Bonġu, Sinjura Refolo, l-għażla tiegħek għal Jamie, please. No choice għal Jamie. Grazzi Sinjura ġota tajba. Bye, thank you. Bye, thanks. U l-aħħar waħda dik stimolanti li kemm jista' jkun aħna djar tagħna nipprovu nagħmluhom komdi sirna llum grazzi Alla ħafna minna m'għandniex affarijiet jonqsuna mill-basic necessities għalkemm mhux kulħadd. Bonġu, Sinjura Ferrara, l-għażla tiegħek għal Marco, please. Saint Angela Msida għal Marco. Grazzi ħafna Sinjura ġota tajba. Bye, thank you, good day. U jekk fimt sewwa Iva, Saint Angela Msida wkoll għalaqna l-iskola ħanaqralkom ir-reġistrazzjonijiet tal-lum. Din Spiteri, Luigi Antonio De Micoli, Tom Manjon, Daniel Falzon Reiner, Duncan Xiberras, Eric Kassar, Jan Farrugia
Marco Ferrara. Nawguraw lil dawn l-istudenti l-ġodda ta' St. Angela imsida. Kull ma fadlinna huma l-aħħar żewġ telefonati għalhekk malajr meta qed insemmi ambjent stimolanti mhux biss ta' devices teknoloġiċi li llumna fid-djar tagħna huma mifquajn bihom imma anke affarijiet oħrajn li għanqlu speċjalment fl-età tenera ta' tfal tagħna anke sensi oħra, anke sensi tactile. Għantuhom ċansi li kemm jista' jkun jiżviluppaw b'mod sħiħ u mhux nitilfu anke ċertu ħiliet li bdem kellu bħal fine motor movements, gross motor movements kif naqbdu ballun u nqasmuh xulxin dak qed jgħinha ħafna ħiliet oħrajn matul il-ħajja mhux biss li taqbad ballun imma tkun kapaċi tiċċaqlaq sew u li żomm ruħek fit għal saħtek fl-aħħar mill-aħħar ukoll. Ġifi kemm jista' jkun naraw li l-ambjent tad-dar tagħna joffri dak l-istimolu wkoll. L-imħabba l-ewwel qabel kollox, is-safety fid-diversi aspetti tagħha u dak l-istimolu li għall-interess fit-tfal. It-tfal b'mod naturali juru interess, hemm kreattività, hemm innovazzjoni fihom u hemm ħafna sens ta' avventura. Ejja ma noqtlulhomx. Ejja mhux biex inżommu kullimkien prim member ħin kollu noħonquhom it-tfal. Okay? Yes. Good morning, Mr. Landrew. Your choice for Jan, please. No choice for Jan. Thank you and have a nice day. Grazzi lilek. Bye, thank you. Grazzi. Pjaċiru kolli anka nara il-ġenituri li mhumiex ta' nazzjonalità Malti anka jirringrazzjawna bil-Malti. Grazzi ħafna lilkom li tippruvaw. Thank you very much for trying your best to speak also in Maltese as well. Signora Xpirep, l-għażla tiegħek għal Lincoln, please. St. Albert the Great. Grazzi ħafna, Sinjura, ġata tajba. Bye, thank you. Bye-bye. U fil-fatt b'dik l-għażla ta' Lincoln nifhem illi għalaqna ir-reġistrazzjonijiet tal-lum għalhekk ħanaqraw l-iskejjel li reġistrajna fihom, mhux neċessarjament ikun għalqu postijiet imma għalaqna trasmissjoni li ħanaqrawhom ukoll. St. Albert the Great għandna lil Żejl Azzopardi kien qed jidher isem ekku u Lincoln Xwiereb sewwa wisq mela kellna lil Żejl Azzopardi u Lincoln Xwiereb it-tnejn li ġew reġistrati St. Albert the Great. Issa St. Angela Rabat kellna lil Cole Azzopardi, Wesley, Zara, Kane, Zammit, Matt Kaskun. Naħseb illi għandna xi skola oħra. Le, jidher li l-iskejjel l-oħrajn kont diġà qrajnihom għalhekk wasanna fit-tmiem din trasmissjoni u ħadd tkunu qegħdin taraw il-kollegi min-naħa tagħkom għall-aħħar darba illi qed jingħaqdu magħna imma fadlinna trasmissjoni oħra li ħatibda dalwaqt għall-aħħar grupp ta' studenti għalhekk min-naħa tiegħi ħanaddi għar-ringrazzjamenti. Nirringrazzja ħafna lil Cynthia Kassar għall-proċess kollu intensiv ta' tul dal-aħħar xhur imma li jkompli matul is-sena kollha. Il-Annalise Tabonel, Felicien Bogetta li qegħdin warajja, il-Dajem Merċi għal qed tassisti mill-uffiċċji tagħna, il-Amelja Kalija qed tassisti wkoll minn fuq it-telefon illum drabi oħra ġieli qed tieħu d-dejta u hekk. Gejtu Farrugia llum qed jieħu d-dejta ġieli rajtu ħanka jgħaddili l-ismijiet fi żmien il-polza. Il-Nutar Dr. Robert Aquilina u żewġ nutara l-oħra wkoll li assistewna matul il-proċess kollu. Lil-Fade Mark Ellul illum qed jgħinna anke fit-telefonati ġieli kellna Fade David u oħrajn nirringrazzjaw minn hawnhekk. Il-kollegi uffiċjali fil-Kur tal-Arċisqof li kienu qegħdin jgħinu throughout mill-aspett tekniku, links, websites u dawn l-affarijiet. Il-kollegi tagħna f'Segretarjat Edukazzjoni Nisranija l-ħidma tagħhom li jwettqu flimkien mal-kapijiet tal-iskejjel li nirringrazzjahom ukoll biex nagħtu servizz lil uliedkom bis-saħħa ta' tant edukaturi u mhux biss. Nirringrazzja l-Wi Media tas-servizzi li offrewna matul dan il-proċess kollu. Nirringrazzja fl-aħħar u mhux tilqas lilkom illi qed tafdaw ħadd tkomplu tafdaw il-uliedkom fih dan din il-familja kbira, l-familja tal-iskejjel ta' Knisja. Nirringrazzjakom u nawguralkom kumpliment tal-ġurnata u tmiem il-ġimgħa tajjeb. Grazzi u tislijiet.